Il-kultura fiċ-Ċina u l-Ġappun minn dejjem affaxxinawha, tant li bdiet tistudja l-lingwa Ċiniża u qed taspira li fil-futur titgħallem ukoll il-lingwa Ġappuniża. Luana Cini, studenta fl-Università ta' Malta, applikat u ntażlet għall-MIRAI programm li permezz tiegħu kellha l-opportunità tmur il-Ġappun u tesperjenza l-ħajja vera li jgħixu l-Ġappuniżi. Naf il-waqt li titgħallem aktar dwar l-ekonomija Ġappuniża, waħda mill-ikbar fid-dinja. Dan il-programm għandu l-għan biex persuni minn pajjiżi differenti jifmu l-kultura Ġappuniża, fl-istess waqt li dan il-pajjiż Asjatiku jsaħħaħ ir-relazzjonijiet diplomatiċi mal-kumplament tad-dinja. Luana spjegat li meta kienet hemm rat id-differenza fl-istil ta' ħajja bejn il-kapitali vibranti Tokyo u gżejjer iżgħar. Il-moħħ wara dan kollu huwa li nippruvaw nagħmlu affarijiet u ma jieħdu idejat minn l-ekonomija tagħna u aħna nagħmlu bil-maqlub. L-istudenti li attendew dan il-programm ħejjew pjantazzjoni dwar dak li se jagħmlu meta jaslu lura pajjiżhom biex jippromovu il-Ġappun. Għalkemm jiena kont diġà mort il-Ġappun xi 4 snin ilu, rajt id-differenza mod qed tara bħala turist u mod qed tara li qed tmiss kollox bidejk anke tgħix mal-Ġappuniżi, ġifieri dik waħda mill-affarijiet li jiena nixtieq nippromovi. Luana notat li d-delegati l-oħra li attendew kienu kollha mill-Ewropa u diġà kienu jafu b'Malta u kemm l-ekonomija ta' pajjiżna hija b'saħħitha. Ħeġġet studenti oħra jaħtfu opportunitajiet bħal dawn għaliex temmen li jrendu ħafna għall-futur. Għalija kien wieħed mill-aktar scholarships li jiena fl-opinjoni tiegħi se nigwadanja minnu għall-futur tiegħi. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq għan permezz ta' One Play.